Il-Ministru Edward Zamit Lewis qed jilab il-logħba tal-ma-nafx, iżda issa anki ġaħan qed jifhem dak li ħareġ mill-bord tal-inkjesta u jeħtieġ li jekk Zamit Lewis ma jitlaqx min jeddu mela Robert Abela għandu jkeċċih. Dan hu dak li qal l-editorjal ta' Times of Malta tas-Sibt fejn taħarsa lejn is-saga ta' Edward Zamit Lewis kif l-aħħar sigħat komplew jiġu żvelati aktar ċets li għaddew bejn Zamit Lewis u s-sit ta' 17 Black Jorgen Fenech. Ċets li jikkonfermaw il-qrubija li kien hemm bejn dawn iż-żewġ personaġġi bejn Jannar u Settembru tal-2019 meta kien diġà magħruf li Fenech huwa s-sit ta' 17 Black. B'rapporti indikaw li f'wieħed mill-messaġġi Zamit Lewis jgħid li Jorgen Fenech qed nimmissjak ħafna. L-editorjal tat-Times ifakkar li meta Edward Zamit Lewis kien mistoqsi mill-ġurnalisti fl-aħħar jiem wieġeb li hu jieħu biss id-direzzjoni mill-Partit Laburista. Bl-editorjal jistaqsi jekk seta' kienx hemm istruzzjoni mill-Partit Laburista biex Zamit Lewis ikellem il-Fenech. Tul din il-ġimgħa affaċċjat bid-domandi ta' Net News, Edward Zamit Lewis ikkonferma li l-Prim Ministru Robert Abela ma talbux biex jirreżenja. Zamit Lewis ikkonferma li jitkellem mod regolari ma' Robert Abela u li għandhom relazzjoni tajba. Il-Ministru talbek tirreżenja laqgħa xejn. Il-Times tinsisti li għal-ġid ta' reputazzjoni ta' Malta Robert Abela ma jistax jibqa' sieket u għandu jkeċċi l-Edward Zamit Lewis u qal li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed joħroġ ċar li Abela qed jażel li jipproteġi l dawk ta' madwaru u mhux iwettaq dak li hu ġust u tajjeb. L-editorjal jgħid li ma jistax ikun Ministru tal-Ġustizzja li jrid jagħmel riformi kbar biex noħorġu mid-dellikraħ li ninsabu fih bħala nazzjon li jagħmel dawn l-affarijiet u li kellu relazzjoni ma' persuna li huwa implikat fl-assassinju ta' ġurnalista u s-sit ta' 17 Black.